Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li mhux veru li l-attendenza fuq il-fosos tal-Florjana waqt l-attivitajiet tal-indipendenza kienet l-aktar waħda fqira fl-aħħar snin. Dan għax skont il-barometru akkurat li qal li għandu sar ħafna aktar beħ minn fuq il-bankarelli tal-ikel mifruxa fuq il-fosos. Intervistat waqt il-programm Disset fuq Television Malta, il-kap nazzjonalista qal li ma ltaqax ma' attivisti nazzjonalisti li kellmuh dwar l-attendenza fqira fuq il-fosos, qal li l-informazzjoni li kellu l-preżentatur kienet skorretta għax mill-informazzjoni li kellu il-beħ li sar matul l-attivitajiet kien aktar minn ta' snin ta' qabel. Jekk jien tkellimt ma' attivisti nazzjonalisti li jattendew għal ħafna snin l-attivitajiet fuq il-fosos fil-Festival tal-Indipendenza, u darba kienet l-aktar attendenza f'ira fl-attivitajiet prattikament kollha. U dik l-attendenza ma nkejjilix bil-kameras jew bil-ħinijiet fejn ikunu ġejjin u sejrin, eċetera, ma dan inti kollok barometru ħafna iktar akkurat illi jkunu pereżempju is-sejls li tkun għamilt waqt l-attività. B'reazzjoni, id-deputat Laburista Rozjan Kutajjar qalet li hija ironika d-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni li qed jikkonsla bil-beħ li kellu fuq il-fosos. Imma ma nistax nemmen f'ġieħ sewwa li inti tkejjel is-suċċess tiegħek fuq kemm tbeħ ħobż biż-żejt f'attività. Ġifieri jiena għalija hija ironika li nisma' kap tal-Oppożizzjoni li qed jikkonsla bil-beħ li kellu fl-attività tal-indipendenza. Intant matul il-programm, il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono ikkritika l-investiment ta' 700 miljun euro li qed jagħmel il-Gvern biex jibni mill-ġdid it-toroq ta' pajjiżna. L-700 miljun qed jintefqu b'mod ħażin. Interessanti il-fatt li matul il-programm, De Bono li jagħmel parti mill-fazzjoni ta' Delija naqas milli jirribatti għal dikjarazzjonijiet serji li jagħmel il-ġurnalist veteran Godfrey Grima dwar il-ħsara li qed jagħmlu l-Europarlamentari Nazzjonalisti David Casa u Roberta Mezzola għax sqar li ma jafux fejn hu l-interess nazzjonali tagħna. Fl-istess intervista, is-Sur Grima innota lil kap nazzjonalista Adrian Delija mhux bniedem li jispira għax biex tispira lin-nies trid tkun abbinat mar-realtà.